F'dawn il-jiem qed tittella l-10 edizzjoni ta' Medieval Mdina. Din hija attrazzjoni annwali li toffri esperjenza partikolari tal-istorja Maltija permezz ta' diversi attivitajiet li jkun hemm. Numru ta' gruppi differenti ta' ħajja medjevali lill-Mdina fejn diversi persuni libsu kostumi tipiċi fil-waqt li jesebixxew drawwiet u tradizzjonijiet ta' dak iż-żmien. Fost l-attrazzjonijiet kien hemm armaturi tal-epoka medjevali kif ukoll reenactments u eżibizzjonijiet li juru avvenimenti ta' dak iż-żmien fosthom il-pesta. Intant kien hemm ukoll diversi mużiċisti u kanzunetti tradizzjonali. Ma' snin din l-attività kibret u għanqlet interess kbir kemm qalb il-Maltin ta' kull età kif ukoll fost it-turisti. Kollox se jkun hemm 8 gruppi li se jkunu qed jagħtu eżibizzjonijiet ta' żmien medjevali b'kostumi, drawwiet, ġlied u anke tradizzjonijiet ta' din l-epoka. Fil-fatt, grazzi għal din l-attività numru ta' Maltin anke speċjalizzaw fi ġlied biex wabel bis-servizz tagħhom ikun mitlub anke f'esibizzjonijiet barra minn xtutna. Medieval Mdina tkompli wkoll matul il-ġurnata tal-Ħadd. Minn barra l-Maltin se jkun hawn ukoll gruppi ta' żbandjaratorji minn San Marino u anke grupp mużikali minn Sqalija. Fit-tmiem il-ġimgħa ukoll Heritage Malta se tkun qed testendi l-ħinijiet tal-ftuħ u anke se toffri tnaqqis fil-prezzijiet għall-Mużew tal-Istorja Naturali u anke tad-Domus Romana.